Mat-tokki ta' nofsinhar mill-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop bdiet it-30 edizzjoni tal-istrina bit-tema Flimkien b'Solidarjetà biex il-Malta Community Chest Fund li għal 20 ta' snin teqpa' toffri tama u għajnuna konkreta lil dawk li l-aktar fil-bżonn. Il-maratona ġbir ta' fondi qed tixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet kollha, inkluż One, u hija mistennija tkompli sa madwar nofs il-lejl. Din l-edizzjoni hija t-tieni sena taħt il-patronċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono. F'kumment li tat lil One News, il-President Spiteri de Bono ħeġġet lil poplu biex ikompli juri l-ġenerożità billi jagħti l-kontribut tiegħu għall-istrina u saħqet li kull donazzjoni żgħira jew kbira tagħmel differenza reali fil-ħajja ta' dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli. Nitlobhom ikunu ġenerużi, jikkonkorru, għaliex ovvjament illum hija l-ġurnata illi fija nisperaw li niġbru l-iktar ammont kbir. Kunu ġenerużi biex min jiġi għall-għajnuna ikollna biex ngħinuh. Waqt il-ftuħ, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jkun qed jagħti donazzjoni ta' 100,000 euro mill-Fond għal Kawżi Ġusti. Filwaqt li f'kumment li tal dan l-istazzjon saħaq li inizjattivi bħal dawn juru l-qalb u l-ispirtu ta' għaqda tal-poplu Malti. Kullum hija ċelebrazzjoni tal-ġenerożità tal-poplu Awċi u Malti tara kemm minkejja l-ewwel qegħdin nitkellmu dwar Mart mhux faċli xejn. Fl-istess waqt hawn atmosfera ta' ferħ li qawwija ħafna. B'dik toħroġ mis-solidarjetà l-valur tal-empatija, tal-imħabba li għandna lejn il-proxmu tagħna u tara tantu tant nies li qegħdin hawnhekk jagħtu l-ħin tagħhom f'sens ta' volontarjat biex itejbu l-ħajja ta' ħaddieħor. Ta' dak in-nies li għaddejjin minn mumenti li huma diffiċli, imma kulħadd jagħti l-kontribut tiegħu biex nagħmlu dak it-toqol iktar faċli biex jinġar. Għal-ftuħ ta' din l-edizzjoni tal-istrina kienu preżenti fost l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom l-Arċisqof Charles J. Scicluna. Preżenti għal-ftuħ kien hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch. Intant, matul l-ewwel ftit sigħat tal-maratona ġew irreġistrati diversi donazzjonijiet minn entitajiet lokali. Fost dawn kien hemm id-donazzjoni ta' 1500 euro ippreżentata mit-tmexxija u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista.